It-3-19 ta' Ġunju 2012 tibqa' ġurnata memorabbli għal Marija Hamet, ġurnata mal-Prim Ministru Laurence Gonzi. Marija Hamet kienet il-persuna fortunata minn fost 2000 parteċipant li ntażlet biex tqatta' ġurnata mal-Prim Ministru wara li l-idea tagħha dik li jsiru korsijiet obbligatorji għal ġenituri qabel jitwildu tfal l-aktar li ntoġbot mill-ġurija indipendenti. Il-ġurnata ta' Marija bdiet b'kollazzjon mal-Prim Ministru u s-Sinjura Kate Gonzi fir-residenza tal-Prim Ministru f'Witilajn. Kien hawnhekk li Marija Hamet ingħatat il-premju tal-inizjattiva bi Prime Minister for a Day. Min hemmhekk Marija Hamet flimkien mal-Prim Ministru żaru l-kumpanija 6 PM fin-Naxxar u kellhom iċ-ċans jiltaqgħu jitkellmu mal-ħaddiema ta' din il-kumpanija. Wara l-Prim Ministru Marija Hamet attendew għall-attività Premju Papa Ġwanni 23 fil-Palazz il-Belt biex minn hemmhekk reġgħu marru Witilajn fejn il-Prim Ministru kellu l-opportunità li jżur wieħed miċ-Child Care Centers li għandha Marija Hamet. Hawnhekk il-Prim Ministru kellu ċans jiltaqa' mal-ġenituri u l-ħaddiema ta' dan iċ-ċentru. In-nofsinhar ta' filgħodu intemm bi żjara fil-Verġa ta' Kastilja fejn il-Prim Ministru kellu ċans idawwar lil Marija Hamet mas-swali tal-ambaxxaturi u l-kabinett u l-uffiċċju tiegħu. Wara l-ikla ta' nofsinhar il-Prim Ministru kellu żewġ laqgħat importanti mal-Ministru Tonio Fenek u mal-Ministru Chris Said, żewġ laqgħat li attendiet għalihom ukoll Marija Hamet. Wara saret żjara ta' korteżija lil Prim Ministru minn Melvin Zammit, finalist f'kompetizzjoni tal-Google, biex imbagħad Marija Hamet akkumpanjat lil Prim Ministru fil-Parlament. L-impenji tal-Prim Ministru u Marija Hamet komplew fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u maltaqgħu ma' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paul Borċ Olivier u wara attendew għal laqgħa distrettwali fid-Dar Ċentrali stess. Minn ħaġa l-ħaġa, kull oġġett li għamilna kellu l-uniċità tiegħu, kellu l-ħaġa unika tiegħu. Qed nifhem iżjed issa kemm hija jibsa l-ġurnata li tkun Prim Ministru, l-ġurnata ta' Prim Ministru, x-xogħol li jagħmel il-Prim Ministru, mhux faċli li tkun Prim Ministru, trid tkun fiżikament u mentalment lesta l-ġurnata. Jiena tinħossni diġà li bdiet batti l-batterija, fejn ma nistax nimmaġinani li nagħmilha kuljum dil-biċċa xogħol żgur li le. Il-Prim Ministru minn dejjem tani l-impressjoni li huwa bniedem li jaf jinżel għal-livell tan-nies u fil-fatt hekk tani attenzjoni kbira, ġifieri involvini f'kollox, f'kull post li morna laqqani ma' min kien hemm u preżentani man nies li kien hemm, ġifieri ħaħsib biex li jinkludini f'kollox. Għall-Prim Ministru din ukoll kienet esperjenza ġdida. Il-fatt li jkollok il-ġaħat li qiegħed miegħek fil-laqgħat li kelli, swit ukoll għaliex Marija irnexxiela tikkontribwixxi, tipparteċipa, tagħti l-idea tagħha. U rrid ngħid illi fl-attivitajiet li kellna, kemm filgħodu meta żorna post tax-xogħol kif ukoll wara l-ofsinhar meta kelli laqgħat f'Kastilja fuq xogħol tal-Gvern, bil-kontribut ta' Marija daħlu idea ġodda u tinduna illi ħafna drabi kull persuna min għax jesprimi ruħu, min għax jibatlek messaġġ, min għax jagħmellek email, għandu ideat li wieħed għandu jiżen. Il-ġurnata komplit bil-laqgħa tal-Kabinet li suġġeriet Marija Hamet fl-inizjattiva bi Prime Minister for a Day biex imbagħad il-Prim Ministru żar il-qraba ta' Marija Hamet u kellu ċans jiltaqa' mar-raġel ta' Marija u tliet ulieda.